L-iktar ħaġa importanti li għattilet darba konsekuttiva Malta tipparteċipa fi kampjonati Ewropej, il-fażijiet finali, Budapest f'Jannar li ġej, illi għalina hija xi ħaġa inkredibbli, nibqgħu nagħmlu l-istorja darba wara l-oħra. U da kollu mertu għal dawn il-grupp tal-players u players sħabhom, u l-coaches, Karl u Panelli u l-Fizio, u naħseb anki l-ASA. Pero jien nixtieq nirringrazzja l-iktar il-players u l-clubs illi huma l-bennina tal-water polo illi minnhom joħorġu l-players illi lilna qed ituna tant sodisfazzjon u jagħmlu lil pajjiżna kburi veru kburi. Ħafna. It-tielet darba di, ġifieri hija kisba fiha nfisha, però jista' jkun il-kisba issa saret normali? Fil-fatt qed ninnota u hekk bdejt ngħid anki issa mal-Panelli illi forsi qed naraw li tant hija xi ħaġa normali illi jisu il-ferħ u ċelebrazzjonijiet illi għandna hawnhekk. Laqas huma xi ħaġa fenomenali. Isu ħadniha for granted. Però din mhix xi ħaġa li ħanidu for granted, naħseb illi hemm ħafna sports oħrajn illi jixtiequ illi jaslu għal dawn il-momenti. Għalina huwa moment importanti, ħanamlu minn kollox biex anki għada ikollna logħba pożittiva, logħba tajba, biex inħallu lil Malta b'toma tajba bil-water polo.